Għal 11-il sena konsekuttiva, fl-24 ta' Novembru se terġa' ssir il-President Fun Run, attività b'Rislistrina li issa daħlet fil-kalendarju annwali. L-għan prinċipali ta' din l-attività huwa li jinġabru fondi għal dawk l-aktar fil-bżonn. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz ta' San Anton, il-President George Vella irringrazzja lil dawk kollha involuti fl-organizzazzjoni ta' din il-Fun Run. Huwa ddeskriva din l-attività bħala ċelebrazzjoni ta' kollaborazzjoni, volontarjat, għaqda, solidarjetà u ġenerożità li fi kliem il-President hija l-akbar valur li jiddeskrivi il-poplu Malti. George Vella saħaq fuq l-importanza li m'għandniex ninfirdu fuq affarijiet żgħar, għalhekk din għandha tkun okkażjoni fejn ingħaqdu flimkien għal għan nobli. Id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus kellim tal-oppożizzjoni għaż-żgħażagħ sports u ġlieda kontra l-obeżità, tkellem dwar kif din il-mixja u l-ġirja tista' sservi bħala opportunità għal kulħadd sabiex jieħu sehem f'attività fiżika. Semma wkoll li din hija attività li tgħaqqad lill-poplu Malti f'poplu wieħed, il-bogħod mid-diviżjoni politika. Huwa qal li l-preżenza ta' kulħadd waqt din l-attività għandha twassal il-messaġġ li l-poplu Malti jrid ikun parti minn soċjetà li jimpurta minn kulħadd. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar ta' dettalji loġistiċi tal-attività li għal sena oħra se jkollha 3 punti ta' tluq għal min irid jimxi. Il-grupp immexxi mill-President ta' Malta se jitlaq minn ħdejn l-Università, il-punt ta' tluq tradizzjonali minn Santa Venera u grupp ieħor li jitlaq minn Raħal Ġdid. Dawk li jixtiequ jiġru jitilqu mis-Saqqajja fir-Rabat fejn imbagħad il-parteċipanti jiltaqgħu flimkien ħdejn bib il-bombi.